tal-istejjer anqas minn esperti. Ma bistejjer meħuda minn għajdut li l-omġini snin u nkella xi ħaġa li xi ħadd jgħid li se tingħadda minnha. Dawn l-istejjer li fl-oriġini tagħhom huma biss cast xkejken ġew żviluppati u rranġati biex jisiru stejjer adattati għat-televiżjoni. L-ewwel storja li se naraw hija dwar dik l-hekk imsejħa White Lady. Min ma semax bil-White Lady? Għal ħafna din kienet tidher fil-Kastel Berdala, fil-Buskett, min jgħid li kienet tidher f'kastelli oħra antiki. Darba saħansitra kien min qal li rafa riddut ta' Sliema. Iżda l-istorja li se nirrakkuntaw aħna se toħodna fil-Kastell ta' Sant'Angelo il-Virgo. L-istorja tagħna hija ambjentata fi żmien il-festa tal-Vittoria, meta kien jisimorru f'dan il-kastell ħalli jaraw il-kobor u sbuħija tiegħu. Għal ċeħut iservi ta' tislima lill-antenati tagħna li ġildu minn dawk l-inħawi fl-assedju l-biet ta' żmien il-kavallieri. Għal xi tfal li jmorru Sant'Angelo din tista' tkun logħba biex jiskopru xi ħaġa mill-imorru. Meta konna d-tfal morru żuru Kastell Sant'Angelo lejlet il-festa tal-Vittoria kienet xi ħaġa ta' bil-fors. Il-ritmini wara l-quddies konna niltaqgħu dim it-sultier tal-Knisja u aħna sejrin l-isfel lejn il-pjazza biex insuru l-post fejn kien hemm ix-xabla u l-kappell tal-Lafayette ma kienu jonqsu qatt il-kummenti ta' kull sena dwar kemm kienu veri dawn ir-relikwi li naraw. Imma kienet parti mill-ħarġa tagħna. Wara konna nibqgħu niżlin minn ħdejn il-Knisja ta' San Lawrenz biex nidħlu Sant'Angelo li kien ikun miftuħ biss dik il-ġurnata u l-għada fil-festa tal-Vittoria fil-fatt. Kienet tkun passiġġjata sabiħa madwar dan il-post meravigliuż. Dawk il-ħitan kbar u ħoxnin kienu jsaħħruna. U kull ġebla li kien hemm fihom donna kienet trakkonta storja. Ma l-aktar ħaġa li kull wieħed minna kien jistenna kien li jara il-White Lady. Imma ħadd ma kien jaf min kienet din il-White Lady. Għalina kien biżejjed li kienet xi ruħ li suppost kienet tidher f'dawk il-jiem tal-festi tal-assedju f'Sant'Angelo.
Tassew, jitarjeta waħedha, imxi kelmuha. Kun xi waħda Svediża tistenna xi wieħed Malti. Għarax wara dejk. Mux tal-ċedje. Mux għal dik qed ngħid għal dik li hemm li b'sala bjat fin tara. Ejjew miegħi. Ejjem xi rettju. Aw, sennew. Għandek nizzela fjebda. Dakka dom moħdin. Jagħmel pizza. U kif għalqin. Fej marre. Ma ximkien tkun. Ma jistax ikun tisparxi, Forsi sparxi veru. Forsi kienet il-White Lady. Ewwejja dik temmen f'daffiċati. Mela x'inhu? Ewwejja biżejjed. Ejja issa mmorru ninfixxu kollha. U mbagħad nerġgħu niltaqgħu hawnhekk. Issa neħlew il-fiċċu l-ditfajla? Ewwejja x'għandna x'nagħmlu. Laqgħu ngħaddu sija żmienu. Il-post kull sena niġu naraw. Ara, Mettju, inti għaddi minn hemm fuq. Sar int minn hemm misfel għaddi minn hawn. U jien? Inti ossenni naw, ma tmux tintil fil-arma mi. Jessi dejjem bħalluni barra minn xi ħaġa hekk. Pol, enta dak il-privileġġju tu tistenni naw. X'għati tu tistenna f'każ tgħiddi minn hawn? Arrajt ma seddumu. Aj ma ħajbda jibża. Lex nibża. Ewwejja jaqtaw bil-paroli, nkella ħanibqgħu hawn. Ejja, kif temma, tlaqna. Eni lakjew. Le xejn. Naħseb li laħqet telqet. Xieġġali. ġali. Rajta. L-tfajla? Iva illi, fejn? Il-White Lady. Għaddit minn ġofija, provat insofrilkom, ma mustax. Orret, issa fej madre? Le, l-bejna. Borħal, betta xat lilek. Imxi l-emmek, forsi staħbit ximkien. Tlaqna jimxi fuq. Ejja, Mettju. Stannawni, Rajta. Fantasma? Ekk il-White Lady, għalfejn tidernina. S-sera, maħjar nejdu l-polizija. Ma għajdu xie l-polizija. Nasseb bħalissa kulħadd telaq lej id-dar. Aħjar immorru d-dar għax ma nagħmilx dak il-ħork joqtolni missieri. X'għaġri għandna?
Issa nejda xumma, xibet il-qommina. Ma la għadek għawek inti, għaxa għadek. Ma namlu ġibtu il-kanċel ma l-għom jemħad. Ma lessa kemm jista' jkun ma nagħmlu storbi għax jiġi l-gwardjani keċċina. Ok. Paul, issa mmorru wara ma tweżaqx waħda ta' int. Xilu, le, kolla sew, ok. Tlaqna, issa nċalu żewġ waħda biss biex ma jidirx ħafna dawn minn barra. Alright, tlaqna. Spera li mmedix tfittixni għommik. Imsa kattela Paul li semdumu. Ma konx naf li sendumu daqsek, kiku ma konx niġi. U Iva, issa ma tjoqqos ħafna ħin. Kemm narawk dil-fantazma ta' sistix. Għalli għal nistgħu naqbdu mmorru. Lakin xaħat tiċċajta daqsxejn magħnu dak kollu. U hija, issa noqogħdu naqra ħdej il-baħar. U mbagħad naraw hekk veru jekk ma teżistix dil-fantazma. Jien ma sara naqbel fuq kollox ħadd ma jkollu opportunità li jobżal tal-ġubumi. Jekk tridu noqogħdu, imma m'għandhomux ħafna minħabba ommi. Inti fejn li sejjer. Għettela li ġej magħkom Sant'Angelo. Polin, kollu sew għaddi. Le, Tanja, ġejt biex nara jekk hawnx Paul. Le, mux hawn, lanqas Sara u Mettju mu maw, ngħidlek il-verità qed nikkonfondi. Ivitħol, ma nista' toqgħod fil-bit. Skużani għax qiegħda hekk għax għadni ġejja mix-xogħol. Murara b'daqshekk, jiena Paul qalli li sejrin Sant'Angelo bħalma jagħmlu kull sena. Lili hekk qaluli wkoll. Imma s-soltu qatt ma jdumu daqshekk, is-soltu wara li jispiċċa kollox jiġu lej id-dar. Ġeneralment, wara regatta, kulħadd imur lej daru. Isma' ma tafx min hemm magħhom. Iva, William Tarut. Dak hu daqsxejn fuq tiegħu, min jaf ħadhom x'imkienu. Tgħid insaqsu l-ommu. Isma' ma di tkun taf xi ħaġa. Dik tħallih jagħmel li jrid. Ma kontx naf se jkun magħhom ta' għax kieku ma kontx inħallih. Iva, għaddi mela se toqgħodli fil-bib, għaddi. Le, grazzi. Aħjar immur nara jekk insibx il dak it-tifel. Mela ara stennini ħa niġi miegħek u mmorru flimkien. Aħjar. Alla ħares jiġi r-raġel u ma jsibulix ġewwa x'joqtolhom. Tiegħek. Naftak wara tiegħi. X'ġralek? Hemm ġunet il-qamela u jenet nibża. Issa selamdu. Nistennew narawu. Jenet nibża. Iwa daqsxejn kwiet. Jinsejjed. Mister, ma rajtx it-tfal għal jista' jkunu. Senjuri, il-post inna li għal pubbliku aktar minn satejn. Ma jistax ikun li għadu maw, għax kieku xaħat minna kien jinduna bihom żgur. Imma forsi ntilfu x'imkien. Għalkemm il-post huwa kbir, aħna fi ġranet bħallum induruh sewwa. Ma jistax ikun li għadu maw, għax xaħat kien isibhom żgur. Paul qal li se jiġu hawnhekk, dak qatt ma jgħid kelma b'oħra. Sara wkoll li s-soltu kollox tgħidli, imma llum ma qaltli xejn.
jien b'sart li bħal snin oħra sa tiġini hawn. Ma tistax tagħti twila li jista' jkun. Sinjura, jien ma nistax niċċaqlaq minn hawn. Li nista' nagħmel u ninforma ta' fuqi imbagħad jiddeċidi hu. Tiegħi qatt ma damu daqshekk. Mhux anka Paul, jiena għalhekk bdejt ninkwieta. Madonna taħdina li spera li ma ġralhom xejn. Jgħidu li hawn mimli postijiet strambi u bjar u wibqa' ċerta mhux inbilli jgħidak. Kemm jaħdmu hawn, il-post ma jafux. Is-surġent qalli li se jibgħat xi nies ifittxu. Jekk jogħġobkom tistgħu toqgħdu tistennew hawnhekk. Ma nistgħux nidħlu aħna wkoll. Le, jiddispeċini, Sinjura. Ma l-ordni Irlandi u ma li toqgħdu tistennew hawnhekk. Mela aħjar immur inċempel għax Mark tiegħi sa jinkwieta xi ma jaranix. Jien xorta ma nemmenx. Ma nemmenx rajta qotti hemmhekk. Rajta. Ili hawn għal ħafna żmien, ma nistax ninsa. Ma nistax ma niftakarx dak li għadda minn għalija u dak li bata rażistijaj minħabba fija. Kont inħobbu, kont nagħmel kollox għalih, u kien kollox sejjer sewwa, sakemm dak il-kiefer ħaduli minn taħt idejja u kundannah bħalli kieku kien xi qattil. Miegħi kien iġifruh bil-ħlewwa u kien iħallini anki jmur nżuru lil għażiż tiegħi Mikil. Sakemm fl-aħħar intu ngħid li kollox kien konfoffa. Imma meta rali jien ma rridx, inkorna u kompla jaħqar lil Aziz. U lili ma ridniex nara ħiżjed pas-soltu. Sakemm darba ħadni bis-saħħa. Hemm ġelni nwedu li mmur miegħu u qal li jekk nagħti ħajti lilu kien se jeħles lil Mikil. Jien għal Mikil nagħmel kollox. U għalkemm kontra qalbi aċċettat li jkun tiegħi. Il-weda kieku der li zamma,
Għaliex bat li l-istess biex nwaslu lejn il-ħelsin? Imma meta Mikiel induna x'kien ġara, bil-ftit saħħa li kienet fadallu ipprova jebqa' l-kiefer. L-Aziz tiegħi, Mikiel, hemm minn xhur mal-art. U jien ma rridx naf iżjed, ma rridx ngħix iżjed mingħajr il-maħbub tiegħi. Jien ma stajtx insib Serħan. U bqajt indur fil-baħ sakemm insib lil min udell li jkun jaf is-sewwa kollu. interessi ora personali e kien jaqla kien ikun is-sit ta' dik id-dar. Jingħad li fejn ikun hemm il-ħares għax ma kien isib jikri għal il-ħadd. Jingħad li l-ħares kien dejjem jidher libes bħal tork sebaw il-kbir nieqes biex ma jkun jista' jgħallaq jew jifgar il-ħadd. Jekk jew grazzja ma xi ħadd iġiblu r-risq u jagħtih kull ma jkollu bżonn. Basta ma jitkellem xejn ma' ħadd. Iżda jekk dak li jkun jikser dan il-patt u jitkellem allura il-ħares ikun violenti u jagħmel minn kollox biex ipattija lil dak li jkun. L-ister tal-ħares tisma' kemm trid u hawn minn kull xorta. Dik li se naraw illejla hija bbażata fuq storja li qalitilna waħda mara mill-Birgu illum mejta. F'tifkira tagħha aħna żviluppajniha u adattajniha għal ħtiġijiet
tal-mezz televiżiv. Tifla fejda, ġa? Fuq, edha tilab. Jħassa dik it-tifla nitħassara dejjem waħeda. Għalli edha fil-qena tagħha. Aħjar għax ma jfix kien ħadd. Ma jiena naħseb li kuk kellha oħti. Ara ma narġax nibdew bil-paroli tas-soltu tafx. Ara, ħammulle, ma x'ma tixab li tikamja. Fejn sejjer? Sal-każi. Iddumx ma tiġi. Għandna naqa tal-kumitat il-lejla. U tixrobx. O kollu sew. Luċija! Luċija! X'kant tagħmel sabiħa? Ana nilgħab bil-ballu. Min fejn ġibti dak il-ballu? Raw li wieħed raġel. Wieħed raġel? Wieħed raġel fejn? Imbarra. Fejn imbarra Luċija? Taħt it-tarġ ma. Ejja miegħi, imxi ħatorini.
Madonna ġanna, xejn għajdlek. Fattajtini biċċa għamara. Għalġieħna kont taħdem mal-aqwa mallem li għandna Malta. Xkont għamel tiklu s-solar dan? Mux inti għatli biex inti għall-ostru bil-fors il-biraħ kien riħesfel. U għatlek li kien se ħażin. Naqqas li tajib nizzajra xkien iġiba ħjar minnek. Issa x'san naqbad namel. Dina mhix tajba ħlif biex narmuha. Ara naqra wkoll. Noħodilek mill-paga, żgur daqskemm ħaq. Ara ħjar nitlaqlem li ma tmux iġibni fil-għalijin, marru itlaq minn qoddimi. Għatlek itlaq għax ġibni fl-inkwieti ta' tkompli tinsisti u ġibni skużi. Itlaqlem. Fuq ukoll. Irrid jieħu tiegħu issa. Imma mhux għalli biex inti għall-ostru l-biera. Se jnaqqas il-paga ħadd. Ejwa se jnaqqasam il-paga. Tajja, ġan, għax tali ibni. Ejja se jnaqqasam il-paga. Ma jaxma minn qed jagħmel dak. Forsi ma tax kif nħanxallu għonu. Bezzajja ġanna x'jisema, bezzajja tax resaqlaw. Allura Nart, il-biraħ x'iddeċidejtu fil-kumitat, se nagħmluh dal-planċi li ġdid jew. Kif, mela tkun ma smajtux? Smajna, minn għand min trid nisma' mhux inti trid tgħidli? Din is-sena maħna se nagħmlu xejn, iddeċidejna l-flus nagħtuhom il-kappellan ħalli jagħmel il-gallerija tal-organi. Ismani, kieku mhux idea ħażina li issir il-gallerija forsi fl-aħħar naraw għal-esta, imma l-planċi bżonn nisu wkoll ta'. Naħseb li aħna l-unika banda li m'għandniex planċier. Iva jsir il-planċier, Peppe sir tikkonfondix. Iva, imma Nart minn tal-flus għalih, se jsib. Illi intużaw għal-gallerija. U għandha moħħok il-flus. Le, mhux sewet ngħid jew. Xaw affarijiet. Intom għax fattu għoblu ġlura l-flus, nar. Oj! Hemm xam, nar. Ajma, ħadd ftit subajja bil-formatur. Għawa fiexeħi, nar. Għawa, mux ħażin, għaw. Ġibalaw dik. Naħseb tista tagħmel l-għon waħdek il-planċieri. Għatlek ġejbalaw, ġan, ġejbalaw. Ta' flus minn fejn tiġibhom, nar. Dik mhux affarijiet tiegħek. Kopli. Mhux qed titjomlu bil-ħares, isma' fil-kastajd lejx ta' ma tmux issillek bebbux. Jow, kella xi wurdina. Fej ġibtom dawk il-ħellu Luċija? Tom li wieħed raġel. U min jikda fej imur? Għajdi minn fej ġibtom. Jina mux ġajetlek biex ma toħroġ minn hawn. U le, mama, ħriġ, tistaw minna fil-raġel. Iva x'raġelu binti, hawn ma unħar. X'raġelu li qed tgħid joblok. Ara, ġibhom lok u jħammaru niklu. Iva, ġibhom lok. Sa nurik jien min jikdeb, ħajġi missierek. Le, ma, tjomli. Tjomli. Mu, iħla minn qudiemi, mu fil-kamra tas-sodda. X'inqalak,
Xejn ma nqalaq. Hemm xi ġrali b'subajk. Mor qattu ftit bil-formatur. U għattilli mal-lem biex nitlaq fil-kmini. Xie għadda għadja l-kazinu għadda. Inta ċalla l-liket? Issa li Petri tistenna, u xinġojt kmini aktar mis-soltu. Ma tafx jentu, bl-iskuża kużumajja tlabtu l-impallem biex nitlaq. Issa se jħallsek tal-ħilli ma ħdimx. Nasib li ħallas li xieġi firri, mux għallu weġġaj. Meta kien weġġa ġanni, u dak kien weġġa sawmu s-subaħ, ma kienx taħħabba. Wej, ma dak ġanni u jena nardux. Ma tfuq kollox ma jħallas li xmur għala dak 3 sejat. Dak bus għammudu bil-ġur, xab, maridda. Ismani nal. Għandek tani kellmek fuq it-tifla. Għara ma terġax tibdili għax weħeda mux għax weħeda u biex nġibu tfal fibka. Tibdi xin? Kif laqba tinkellmek fuq it-tifla tibda tirrabja? Kollox fuq kollox dik it-tifla jtijak da skemmi tijaj. Minja. Xieġifiri minja? Ken min tvili. U għajja sija, għarbit li ju. Aħfilli dajjem. Ma naqfilek xejn, issa tili. U għajja, s-għaddi ġiba bikbira fuq bieċa kelma, s-san sija, spiċċat. Bicċa kelma najde? Iva, sa tajt it-tifl s-saxi ġirala ma Ismani najt. Tal-ħar it-tifla mux għatna għak sikkita. Mekja, tifla ċa. Le. Għanda xie ġugarelli li ma tajnijom li xaħna. Ettajt li għat jatijom la wieħed raġel li tkun għattilaq miegħu taħt it-taraġ. Wieħed raġel? Taħt it-taraġ għaw għanna? Hawnhekk taħt it-taraġ. Meta? Sadaru d-istess kena xi ħedda. Qalet li tajhom dan ir-raġel. Jitlaq dak li kelli bidejk u imxi jurini fej. Mhux taħt it-taraġ. Ejja, kan. Fej. Jina kont sewda kien jidħalli, ma kien jidher xejn. Sewwa ħsebti jien. Mela veru. Xiex nagħmel? X'ġara s-sibt? Ara samaħtek karma. Ara ma tajt xejn lil-ħadd. Fimt? Lil-ħadd. Lil. Kella tagħmel li fenkata nard u fenkata bħalma tagħmel Vitor ma jagħmilha ħadd. Da x'kien Pepsa tikol fenek illu. Jew xi qattus. X'qatt għall-gustus? Xej, għalih ġan. Fenek prim, rabbi ħidsiju ta' Vitor milli rabbiju u għandu kull koxxej sa ta' ħaruf. Għalek se jikol fenek mela? Le, mhux għalek. Illum jina u Vitor, nalqu 10 snin miż-żewġin. Tassew Pep, mela nawguralek. Grazzi. Nardu, nard. Aw malleb. Esma ftit seħbi. Ej wara neġej malleb. Moħna hemm ħana nara xi jrid. Esma seħbi, għandi bżonn naqra ta' pjaċir minn għandek. Mela lek, nista' bil-qalb. Mela ħanajdlek. Għadan għalat li biċċa xogħol u ma nistax nersanna. Issa ħafna mill-lavranti diġà teqgħu lejn id-dar u ma nixtieqek li taqbad daqsxejn inti l-pagi tagħhom u toħodhom għandek u għadha tihomlhom. Isma' ħanajdlek, l-aħjar li toħodhom miegħek id-dar għax hawnhekk ma nafdaħx bil-lejl. Serraħ rasek, ħalli f'idejja. Għanajdlek tiegħek u tatnej, l-oħra li għadkom hawn tistgħu teħdu għal-lejla, ta'? Mela grazzi, senju. Senju,
Senjor Alla li hemm fis-sema, insomma, li tista' sejjaħ li Malli. Kollu sew mela Malli. Mela nħalli fidek nar. Isli toħod li ħsiebhom u tqassamhom għada inti. Hawnhekk għandek is-sib lista. Ta' kemm għandhom jieħdu kull wieħed. Sewwa wisq. Ħalli fidejja Malli ma dal-ewwel xogħol. Ħod li ħsiebhom nar, Ħalli fidejja Malli. Fidek. Saħħa Malli. Saħħa. Sejra Reġija. Sejra nilab ma. Kalla sew. Iva fil-mod Reġija ma tfissir xi ħaġa. Le, ma, mhux jiena bil-raġel. X'raġel? Nard mela intkont. Intkont nard. Karajt il-ballun il-tifla. Sadda diħa, għazbil kem rajt, tifla. Għawna għakar, ġibt il-bada ta' sħabi għaw tal-tajum li l-mallem biex għadam nħudum u n-nassamum law, fimt ħana. Jek ġibt tiftakar fi għamiltom, għamilom ximkien fejtarom. U tajtu saqqedu fuq il-mejda biex jisibom xaħar, għallini, għara. Għara, saqqedu fl-albuqari jinsawa, int l-importanti li tfakkarni fihom fil-ħodu, għara ma ninsjom xiex dawk il-pagi ta' sħabi. Tajjek wis mela, sejja poġġiħat ikot, għasaj saħja kollox. Sġibu l jiena. Satiq, kif? Le, m'għandix xogħol. Kif mort fuq ix-xogħol? Mhux ħażejn li sommu. Apparti li kwiet tas-soltu. Ommi qalet li biex il-ballun ma għadbux bis-saħħa. Kont qiegħda tilgħab bil-ballun? Sejħa marru noqdu Luċija. U seddum titkellem waħdek, x'kont qiegħda tgħid? U le, kont niballa fil-majja. Ejja marru noqdu, Isa, x'issa sar il-ħin.
x'jaj, x'in tagħmel hemm isfel? X'kont qiegħda tagħmel hemm isfel dan jien? Ma tafx li kont triq issa. X'in tagħmel hawnhekk? Tilab ma' dan ir-raġel. X'raġel min qed tara l-ħadd? Fejn qed tarah? Nardu! Nardu! Hawn xi ħadd qed tgħid it-tifla. Iva, qed tifnaraku, qed tgħid li kienet qed tilab ma' xi ħadd. Tifla ma tafx il-soltu timmaġina li taqra u tisma' l-affarijiet imxi ħalwa. Intkun tafu nar, għalhekk ma rrid nitkellem xejn. Kellimni nar. Qed jiġbidni nar, qed jiġbidni, fadija taħdina, qed nafsu jiġbidni u xi ħadd qed jiġbidni nardu. Għada ma għamitx, għada rizda fuq. Isma nar, it-tifla ila tgħidli li qed ma' wieħed raġel hawn taħt it-taraġ. Ma naħsibx li qiegħda tivvinta. Issa, jew veru għandna l-ħares, jew inkella daħlilna xi ħadd. Minti, ħalik isu ma qed jibxi xejn nawġaw. Għatlek jien, minn nisistek li tkuntant, issa s-sana għamelien, dawk il-paga ta' sħabi, minn fejn ħagġibu bil-flowsi jen issa. Issa sabrunajt il-polizija, eħja għala il-biparajja, wara bis ma tiftaħ l-ħat, fim? Timxi għala warajja, fim? Ma sa tajdilom l-polizija. Issa najdilom li ġiet ħares u bidin l-flus bebbo xedred li najdilom li taħlilna ċaħallil u ħad l-flus. لا ولا يح
xima li tiġu intom. Bosta stejjed, dak li seta kien, jekk forsi xi darba, seta ġara tassew. Iva bil-ħadna daqxej grok najtien, laqwa li ninsew ftit, mux hekk? Għana wara kollox kena permess, le? Issa l-fejġew jiġru warajna bħalhom, laqqas neqtilna li ċaħat. Forse tfixkluna ma xaħat ieħor. Missa s-sen għamlu, aktar mandumu barra, aktar nirriskjaw l-isbiċċaw fiċ-ċib. Issa sma niftik ngħidlek x'nagħmlu ħabi. Issa nduru minn qawwara biex id-dawk li mxajtna ma nsibhomx ma' wiċċna. Mbagħad noqogħdu għasta biex kif il-gardji jitbidlu, nitlu niġru għal ċakkabini tagħna. Tassew inġenjuż u hekk inkunu fottejna l-MPs u l-ammiral kollox. Georgia, dimmi. Dan ir-ritratt jħodni ħafna snin lura f'ħajti. Angelique, l-lum mejta. Id-dera tagħha kienet issaħħarni. Kont nitenna nħares leha. Kull xi niltaqgħu. Ngħidlek il-verità. Fil-bidu kont miġbud ħafna leha. Kont ħobba mela? Imma kienet tiffittani wisq. Kienet tridni magħha ħin kollu. U jien aktar kelli moħħ il-karriera. La kont mur għandhom, kontu għarajjes mela? U le xarajjes. Billi kienu jkunu weħidhom jew oħta, ta' spiss kienu jistinnuni għatte. Taf inti kont it-tabib tagħhom jiena. Min il-bisa ma tidhirx li kienet ħafja? Kienet nobli. Kienet waħda mill-aħħar familji nobli Franċiżi li kienu Malta. Allura mbagħad kontu ħassartu? Lex ħassarna lanqas biss konna għarajjes. Li kien għalija, iva, li kien għalija żewġna u bqajt ngħix madjura. U bqajt iżżomm ir-ritratt tagħha? Isma', jaqgħu għedt. Billi għandi r-ritratt. Jaqgħu se tibda tagħmilli bħalma kienet tagħmilli issa. Konti tabib tagħhom? Taħseb li m'għandix għalfejn ngħid? Mari, jien bniedem professjonali. M'għandek qatt
Qatt tindaħal fix-xogħol professjonali tiegħi. Fimt? Oħta, x'sar minna? Antoinette, kienet ħassita wisq it-telfa toħta. Lanqas għaddit sena li ma mititx ukoll. Wara li mietet l-arusa? Angelique mietet xi sena qabel. Imbagħad mietet Antoinette, oħta żgħira. Jgħidu li għamlet suwiċidju. Imma jiena ta' tabib nemmen li dik mietet qalba maqsuma. Ma fil-ħiċċa t-telfa ta' oħta. U int kif ħadd it-telfa tagħha? Ngħidlek is-sew għal-bidu ħadd ftit bi kbira. Ma naħseb li kien aħjarek. X'ġifieri? Aħjar li mietet? Le, mhux aħjar li mietet. Aħjar li qatt ma sirna rajjes. Isma, kellhom jgħaddu 10 snin sakemm ġejt tiegħi. Speċjalment issa li ltqajt miegħek. Inti Mary, tfakkarni ħafna f'Angelique. Għandek iż-żbuħija tagħha u l-manieri tagħha wkoll. Imnalla kienet dik id-darba li battalija minħabba l-mama għax kieku ma kontx niltaqa' miegħek. U biex kienet mietet l-arusa miskina? Kellha emorroġija. Imma l-kawża sewwa tal-mewt ma jħuwix. Ittafint. Il-mediċina dak iż-żmien ma kienx avvanzata ħafna. Jiena kien ili ftit ma nara. Min jaf. Forsi kieku kont ħdejha ma kienx jiġrila dak li ġrala. Imma d-destin rietek. Kultant mid-deni joħroġ il-ġid. Għaxara. Wara 10 snin kelli niltaqa' miegħek. Id-dar tagħhom għadha battala hux. Ħasra dar nobli bħal dik. Ħadd ma jħu ħsieba. U taf kif jagħmlu n-nies, meta ġiet ix-xnija li Antoinette qatlet ruħha b'idejha, kulħadd tabburri għad-dar. Fil-bidu kien hemm xi familja li pruvat toqgħod hemmhekk, imma ma damux wisq. Għal ħafna nies is-suwiċidju huwa dnub u min jagħmlu jmur l-infermi. Id-dar ilha ħafna snin vojta issa. Bil-kemm ma sibx min jgħid li fiha jidher il-ħares. Ġieli smajt xi ħaġa, mela għad-dar tagħhom ikunu qegħdin jgħidu. Xi jgħidu? U issa, ara, ejja ħati mutti għax naħseb kesaħ. U duq dawn il-krustini, ara, għatna mill-għonna kapposta. Ejja. U mux int ma tistaqsi qabda mistoqsijiet, ma kienx ritratt li rajt. Dak għax inħobbu rridek għalija biss. Il-mejtin mhumiex sew. Tista' serraħ rasek. Ejja no, ma tiegħi. Inti sabiħa bħala. Ma tkunx fit-taħħara. Ejja mela, kemm dom? Sibtek qatt mhux se teħles minnha? Iva darba oħra provajnt dik temġew, mbagħad naraw tiġix lura malajr. Ara, ejja ħammorru lem għax sar il-ħin. Tinsix li ġanna warning. Iva tieni ċans. Ħallik minn tieni ċans. Imxi, ejja. Iva, tlaqna. Tlaqna. Ara ċaw, inti għaj. Fej marret? Intrajta? U sajna fej marret Greg. Forsi toqgħod kien law viċinu daħlet id-dar. In-nisa Maltin jibżaw minna Greg. Imma sejjem xe morru lura għax jekk jerġgħu jqabdu natart nitfawna jumej fiċ-ċib. U żomm. X'inqal issa? Naħseb tift il-kartira. U iva b'daqshekk imbagħad immorru nixtru oħra morara. U ħallini dik inta il-nannu. Mela imxejja morru fiċuha, imma m'għandhomux għax mhux se naħseb. Żomm, naħseb sibta. Tara. Fejsa sib kartira ta' sigaretti oħra bħala din f'dal-pajjiż, Imxi. Grazzi dottor, lejl tajjeb. Mela bħal matlek spik. Il-lejla kebbi batalja għax mid-dera ġej jiksir.
Jekk tħossa li marreta għall-dar bil-lejl, il-batalija tibżax. Zażgur, ħalli fidejja. Bil-medicina li tajta jiena l-uġieħ għandu jirġila tibżax. Fil-ħodu nerġa' nittawlila xorta waħda. Grazzi, Dottor. Il-lejl tajja. Anġelik, ma jistax ikun. Ilu 10 snin. Għada kien. Ma rafejnu. Ejja, ġo, għadin. Ej, Greg! Charles! Xminkom? Fejn raskom? Ma stajniex jisibukom imkien. Għadin. All right, jew. Greg xandu kammu kwit, mus-soltu? Għallih dak grazzja ma wahda l-bira. Mela lek, għed kwit. Iva, miskin, imma ħareċ ċiftiet id-dizappuntat. Jaw, ta' ġdaqqa taħenbek. Le, kieku fjaw ma fiex, sparixxiet lo. M'għandekx għalfejn titħak. Għax inti miegħi kont, anzi għat li probabbli kienet toqgħod x'imkien fil-viċin. Li rajna tfajla ma tistax tiċħdu għax miegħi kont u rajta int ukoll. Li rajna mara blonnella ma nistax niċħdu kollu minnu. Imma wiċċa ma rajtux, setet kienet xi xieħa. U ngħidlek li kienet xi xieħa għax ix-xebbit Maltin Grek ma jħorġux waħedhom dawk il-ħinijiet. U jien nagħmilek imħatra li dik tfajla kienet. Mela li nagħmlu mħatra għalkemm. Hej, li tħallix barra tafx. Jien nagħmel imħatra wkoll. Imma jien ma Charles insomma. Dik żgur kienet xi xieħa. Greg, inta dek ġrita unek, għadek ma tafhomx in-nies tal-post. Tajjeb, jien nagħmel imħatra wkoll, jien nżamm ma' Greg. Ma tagħmluhx għal ħafna tax jiena ninsab ċert li sejt li fa' Greg. Issa mmorru nixorbu fl-istess bar tal-biera. Mbagħad ngħaddu mill-istess post u jekk narawha waqfuha u nkellmuha naraw jekk kienx tfajla jew le. Ek nagħmlu mela, biżdi darba ma niskrux għax inkella jekk tkun xi xorta ma niddunawx u naħsbu għasa żuqa. Tajjeb, tlaqna. Nibdaqgħu il-lejla Greg. Greg il-lejla x'jagħmel? Greg għandu oħra l-lejla. Jifaqta għala ħbal fejn għamiltula hekk. Issa kolli bżonna darba oħra u ma tkunx trid. Inti m'għandekx l-oħra? Jew għabdu xi waħda minn hawnhekk. Hawnhekk tax kemm issib. Min jaf kemm abbejt jien l-aħħar darba li bħonta hawnhekk. U kollha tommijiet differenti ta' Emnuni, aktar ma tbiddel inqas tqammel bib. Allura, naħseb li qed tgħid il-verità. X'jiġifieri ma nixħed il-verità? X'naħsibtuni intom, jindem madulhom Minu Grek minnkom, Jien Grek, xi trid? Mela tkellim mal-oħti, mela f'pajjiżek ma jagħmlux tkun ġentili man nisa lilek. Jien ma tila xejn ħabib. Le, għalt l-insulentajta, mux mettila xej. U ħallina bikwitna sieħbi, għana ġena jħeddu drink. Nħallikom bikwitkom. Mux ħajan dabbarra sekk għabel tiġi fi xebankwit. Dabru raskom intkom, u morru lej pajjiżkom. Għal da s-siblu. Għallih ġo, ta' t-iċkas. U għax nħallih All right, let's go. After,
Okay. منى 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 شلون بدك تزور؟ شو تريد مني؟ اغفر لي اغفر لي زوب تبي سيجارات؟ لا ما عليك ما مخيل Skużawni, għafru li waqqaftkom ma tistawx tajnuni jux. Biex nistaw nejnu? Aħna mux għalek, edin? Insejt il-muftiħ ġewwa u sakkart barra. Urrina fejn toqgħod u naraw kif nistgħu ngħinuk, ja? Dini.
dal-waqt jiftaħlek u tara kif kollox jkun sewwa. Nirringrazzjakom ħafna ta' M'hemmx imniex, ħaġa żgħira ħafna Sinjorina. Emmu, kollox sew issa. Kif naqbad nirringrazzjakom? Nanqas li nista' nagħmel u nistidinkom għat-te. Jekk jogħġobkom titlu? Mela le, mhux hekk nitlu Greg. Ta' żgur, ma nistax nirrifjużaw offerta ta' Sinjorina grazzjuża bħal din. Ekku. Għandkom it-tuni, Charles, jien l-istinter qatt ma jqarraq bija. U xi tfajla sitt jaċu ċliet. Isma' tidher li waħda mill-baronessi Maltin. Min li qed nara tidher li sinjura ħafna. Imma hawn xi ħaġa stramba tafx. Għalfejn ma rrid tagħmlu itte. U kif ma ħadd iżjed fid-dar? Is-Sinjuri Maltin soltu dejjem kollhom is-sefturi. Forsi s-sefturi żommu mal-filgħodu biss jien naf, aħna lina mhux xorta. Jimportek impejjeb? Idejquni dawk. Mela ma mpejjeb xejn. Soltu jkun hawn oħti, imma dan l-aħħar ma nafx fejna. Għandek oħtok? Oħti żgħira. Din iżba, ma tgħidlix tqomma dinik. X'jiġifieri ilek ma tara? Soltu dejjem hawn tkun miegħi, imma dan l-aħħar ma nafx fejna. Ma ngħidin kif ilek ma tara? U wila ma tkun hawn toħroġ tiffitta. Forsi ħarġet qadja x'imkien jew marret x'imkien ieħor mhux hekk. Tkunx ma edukat, Greg. Madonna tal-ħin. Warda żmien kollu ma jistax Jien għandi għarus. Tgħidx kemm iħobbni. Ilu ma jiġi jarani. Tkun stupidu biex tfajla gustuża bħalek ma tiġix tara? Forsi għandu x'jagħmel, tabib famuż għadu kif laħaq. Jien qed nistennih forsi xi darba jiġi, imma s'issa għadu ma tfaċċax. Forsi sab li xi ħadd Lili ħobb, lili biss iħobb. U jien ħabbejtu. Imma mbagħad telaq, ma reġax ġilura. L-aħħar li rajtu tani xi ħaġa biex niblaħħa, għalli hu dawn jagħmlu lek tajjeb, ifejquk. U jien ħadthom. Kollox kont nagħmel għalih bajnejja magħluqin. Imbagħad kelli jiġi hawn. Dak li kelli fiha kien qiegħed iweġġani. Kelli ħafna dem. Imbagħad ma nafx ġara, ma niftakarx. Bqajt nistenna lilu. Imnalla kontu intom li ftaħtu lil bib, kieku kont nibqa' barra, u min jaf kemm kien jgħaddi żmien qabel ma kont nerġa' nidħol. Greg, sar inna l-ħin qas ndunajna. Aħjar imorru, nispera ma rġax nqabdu. Isma', trix ngħidulu aħna lit-tabib li qed tistenni. Le, grazzi xorta waħda, jien ċerta li dal-waqt jiġi. Skużana, sinjorina, ma se jkollna ħalluk, għax sar inna l-ħin u għal suppost ġejna li rapportajna fuq il-vapur tajċ kemm. Għalla ħares nerġgħu nittardjaw. Grazzi, sinjorina, tat-tew. Saħħa. Forsi qed nerġgħu niltaqa'. Jekk Alla jrid. Imxi Greg, tlaqna. Fajna kien mela xi iva hija, tara, għaraġu. Inta ċans. Charles,
Ser konna nerġgħu mmorru għandik is-sinjura tal-biera. Għaliex? Insejt il-kartiera tas-sigaretti warajja. Iva, skuża oħra biex terġa' tmur tara. Kieku skuża se nieħu lilek miegħi, ma tafx dik il-kartiera ma tagħmlu sentimentali għalija. Orrajt, għax ħallilek innannu. Fimtek, m'hemm immorru kif għandna ċans. Imma nqogħdu attenti għax darba jekk jaqbduna ma nħelsux bġorru. Iwa, imxi, ejja ħammorru. Żgur li din kienet it-triq. Ma tiftakarx anke għaddejna meħdej dak li qed jaħdem hemmhekk. Imma id-dam mhix din kienet żgur. Il-faċċata ma kienx traskurata hekk. Mhux forsi għax kien id-dlam mhux. U xi dlam. Ma tiftakarx kemm kienet sabiħa l-bieraħ. U ma tiftakarx ġewwa kif kien. Da żgur li niftakar das kemm kien lussus u miżmum tajjeb il-bieraħ ġewwa. Allura taħseb li sinjuri bħal dawk se jitraskuraw il-faċċata hekk? Ma dinx traskurata din. Abbandonata mitlu għal kollox x'jans. Isma' boy. Isma'. Ma tafx tgħid li min joqgħod hawnhekk hux. Did-dar dejjem vojta, sakemm ma joqgħodx fiha ħares. Imma l-bieraħ kien joqgħod xi ħadd żgur hawnhekk. Meta l-aħħar li ġejtu hawn, sih? Il-bieraħ għaliex? Kif jista' jkun? Ma nagħmlux kont li kontu fis-sakra bħalma tafu tkunu soltu hux? Sakra. Jekk dejjem inkunu fis-sakra l-bieraħ żgur ma kontx. Laqqas gropom issejt maħal il-bieraħ. Ara, isma' nissewwibni, did-dar insejja, ma jistax ikun li kontu hawn dil-bieraħ. Il-muftiħ ta' did-dar qiegħed għandi. U jiena ċerta li din illa ma tinfetaħ għal aktar minn 9 snin. Eżatt, fil-fatt is-sinjorina li kien hawn il-bieraħ tlet niftila jien mit-tieqa għax ħasbet li kienet insit il-muftiħ ġewwa. X'sinjorina hi? Qed ngħidilkom did-dar battala. Ma joqgħod fiha ħadd. Vojta, fimtuni? Ħadd. Kollox sew. Ejja ngħidu li għandek raġun. Imma jien nista' nipprufalek li konna hemm ġew għax insejt il-kartira tas-sigaretti warajja. U dik ħadd ma jista' jmerja għax hemm l-inizjali tiegħi fuqha. Għaribni, jiena jekk trid taf biex nikkuntentakom nista' mmur u nġib il-muftiħ. U niftilkom dik id-dar ħalli taraw xemm. Ma nassigurakom taf. Illi m'hemm ġew minnhom se ssibu palazzi tafux. Ara, stennew niftit ħammur inġib il-muftiħ. Ara nisajra dalwaqt inkun magħkom tibżar. Jien ċert li din id-dar kienet. Tinsix, is-sinjorina minn hawn ġabetna l-bieraħ minn din it-triq ta' hawnhekk. Ejja ħalli naraw x'fejn issa dik id-dar. Ma taraw x'rajtu l-bieraħ. Hello? U xintajja biex tara li dal-post vojt, imma Greg da ma kienx iktar bieraħ. Il-bieraħ x'imkien hawn, mażgur. Ħadna Teo Kristini. Mara kartira tiegħi. Rajt kif hawnhekk kienet.
Bira ħallejta fuq xi mejda x'imkien. Issa kif spiċċat hemmhekk? Xi waħda din sewwa jgħidu li d-dar fiha l-ħares, jien aħjar immur il-barra minna għax jiena nimxa. Ħares. Il-bira kien hawn sinjorina magħna. Kienet libsa pulitu ma nitkellix bl-istess aċċenti li tkellmu intom. Kienet ili tagħna l-Kristini. Hekk qed tirreferi għal min qed naħseb jien. Dik ilha mejta madwar 10 snin. Kif jista' jkun li kienet mejta ngħidlek il-bira kienet magħna hawnhekk. Imma jekk il-ġrajja hekk kif qed tajt inti bni, dik ma jista' jkun ħadni fl-ispirtu tagħha tafx. Mhux waħda din d-dar fiha l-ħares żgur. Forsi ma mietet xejn u l-bieraħ reġgħet ġiet lura magħna. U ejja Greg, mela mill-bieraħ l-għawd id-dar seta' tinbidlet hekk. Biex mietet? Imma nafx ibni. Il-mewt tagħha dejjem kien misteru għal kulħadd. Xi wħud kienu qalu li korriet u baqgħet sejra miskejna. Imma l-għajdut tan-nies huma ħafna u qatt ma tista' tgħid li ma hi l-iktar waħda tajba. Ara aħjar immorru ta' kulx. Min jaf għandniex ngħidu b'kollox lill-pulizija. U xi tridna ngħidulhom il-pulizija? Fuq dak li qaltilna Anġelik dwar il-pillol li tat tabib biex joqtolha. U inti taħseb li l-pulizija se jemnuna billi ngħidulhom li għaddejna li nixorbu t-tew niklu krustini magħruh? Ne, tbagħat għalik ma' struent. Għallek biex tmur malajn, għassabu t-tabib mejjer. X'waħda dejn, imxi ħan naraw x'ġara. seħħu inċidenti pjuttost wara xulxin żewġ vetturi ta' traffiku ħabtu mal-faċċata tad-dar u sewwieqa qalu li kienu raw żewġ titfal jaqsmulhom. Ma kull darba li niżlu biex jaraw fejn kienu tfal dawn ma jinstabu imkien. U minnu li tfal kienu qasmulhom u jekk kienu hekk għaliex li tfal ħadd marhom iżjed kienet diskuża tas-sewwieqa ma sit id-dar li kellu kull darba jsewi l-faċċata, forsi tispjegana aħjar l-istorja li se naraw, storja li għaddik minna familja ta' 5 min nies, iż-żewġ tanjiet, bintom u iż-żewġ neputijiet.
nannu jpoġġi l-affarietu. Cynthia, ejja lawn. Cynthia! Cynthia, ejja lawn. Cynthia? Tfal ukoll. Ejjew lawn. Iva ejjew lawn. Araw il-karozzi ejjew lawn. Ejja ħad tidħlu. Sa jibdew l-ġurnata minn dal-għodu. Jekk intom issa toqgħodu kwieta ma tisimgħux minni, nitla fuq u ma morru xejn. Ejja. Ejja. Sakkart kollox, fejtu d-dan kollu. Iva memx għal-fejtur il-kulħat li se noħorġu naqra. Ma tafx li ndajem nitċekja kollox qabel noħorġu. Il-gas, għalaqtu. Iva donna għal-gas, il-sejt nala. Minti għatara. Mbasta tuħu ħafna tibta kollox, għamu nitċekja jien. Issa l-żejjed, għale jitħlu ġo għaxin kelma marrum kien. U għaj, mami, għanlabu ftit. Ftit, sa' kam iġin nannu. Iva, orrajt, imma ftit, u tmurrux il-bord. U kif iġin nannu qis li taqbdu tiflu ma l-ewwel fi karozza. Għu dawra ġew ħarġu. Ma għas-sabar ma għandhom jistennew ftit. Ejja. Ekken teħseb tal-kollox. Ħallejt il-kamra ta' tfal miex owla. U iva dik mux bozza wahda. Ara, emxu mmorru. Għassar il-ħin. Mari, din il-ċavetta. Din il-ċavetta. Kellu jnadda fina qabel għalli. So, ġina 30 t-noqodu naħtfu. Naħseb iktar sena fl-oħrin. Naħtfu mill-li se nistriefu. Bizzejiet emmek. Il-noqdu naqra twiti. Tarġux. Ma nistax l-għu ma bikom. Kif għettilku? Li għalli li kellu jnaddafa. Issa, sannawli. Għalfejn għandkom toqgħodu tħallsu lejn il-ħmieġ issa. Mhux għal 3 ijiem ġejna. U għajnejkom. Aħna niżjed ħin mhux fejn il-baħar sa ngħaddu. Ara, issa li jemem, nisna ġejna naħtfu l-bieraħ. Kif qalet imma miħux. Ara, nxu poġġu kollox fuq. Ekk aħjar, immorru neħdu s-sib. Issa morru. Inta fina ta' mor nistadu. Iva, issa morru. Imma nemma li rridu nagħmlu kollox postu. Aħna biex nomu ġejna Pawla, ara imxi. Basta twaqqalti. Cynthia! Roberta! Ejjew menem! Ejjew, wisa, ejjew. Ma bil-mod, tiġrux. Attenti għal karozzi. Għanna bil-ġejna l-bahar, kien hemm għalfejn inġibu dal-imbarazz kollu biex għalan jistakir spiċċaj. Laqqas li l-bahar ma kienx bifu għatma. Spiċċajt inġo kollox waħdi. Ħaris lejja tajna t-ila, ma ntax nġor affarijiet. Ejwa, ma billi ġorġu għamal, musta taħad dinja ta' għalla ħaras kien għawom mokta.
għax kienet toħol enna inferna u kienet tamlu. U għja wasanna, tamela ħagġa. Għajta t-labu s-labu maħna. Mara. U għalli għom fada kuni kollu l-ħolmu. Ara, issa morru nħaslu s-suraq t-niklu. Ara, issa l-għol il-nannu jikollu jorqom. Imbagħad jekk toqgħodu kwieti wajqu minn nannu joħodkom ftit tom. Ma stajja morru. Msiken iridu jorqmu. U aħna bil-kem ħadnihom 5 darbiet das-sajf. U hija ma ġibnihom xamma. Imma jaħasra kollu minnu. Dik ikun mhux għax kien dak il-kelb ta' missierhom li telaqhom. Nirraħħeq qiegħed. Iva, meta kien magħhom qatt ma kien joħroġhom, huma qed itilfu xejn. X'in qala issa? Nafx il-ħafizit. Fa, il-mejn saħtu? Da, żgur li taħtu, dak taħtu dal-għodu meta ġejja. Mela m'hawnx ilma. Mela laqqas għal daqsxejn miskum biex nagħmlu l-ġim magħna. Iva, sa nibtu l-anta tonta żejt u għandna l-fażola. Sa nibdew tajjeb mela, sammudu bil-ġuħ. Aħjar bqajna raħal, għax hemmhekk kellna t-tank. Terġax tibda, għax issab li għandna rridu ngħaddu. Skużani ġejt inħabtilkom dan il-ħin, ma stajtx ma ngħidilkomx l-aktar meta rajt il-pożizzjoni tiegħek. Iva tħol toqgħodx fil-bib. X'in bħala? Le ma ġara xejn, imma aħna minn dejjem noqogħdu f'dawn l-inħawi. Fil-fatt in-nannu tiegħi kien irabbi l-moż u tgħidx kemm kien jagħmel ġbejn it-tajbin, ta' kulħadd kien jiġi biex jixtri ġbejn it-tan-nannu naħseb ġieli smajtu bih. Meta miet in-nannu tiegħi ħalla li kellu f'idejn missier, iżda dan sfortunatament mitu kollu. Mbagħad ġi kollox f'idejja l-eli u l-moż ma stajtx illaħħaq magħhom ta' fint l-eli. Għandek bżonn xi ħaġa, nistgħu ngħinuk. Aktar ġejt hawnhekk biex inwissikom. Li kieku jien laqqas noqgħod f'din id-dar hawnhekk jgħidu li jinstemaw ħafna ħsejjes strambi. U nannu ġieli rikonta l-istejjer li xejn huma sbieħ ukoll. Jien għajni minn dejjem ukritni għal din id-dar u l-istejjer li smajt kif għattilkom xejn huma sbieħ. Madonna tal-ħnina mela x'jiġri? Jiena kif għattilkom in-nies jgħidu li raw semgħu ħafna affarijiet, imma jien personali qatt ma rajt xejn jifhmuni. Biss il-kuxjenza ma tatnix li ma ngħidilkomx. Kieku minnkom qas noqgħod 5 minuti oħra u ġew tafx, issa se ikolli ħallikom għax ħallejt il-borma fuq in-nar u ma rridx li nħaraq li kollox. Saħħa, saħħa likom. Imma din, x'ġiet tgħidilnek ma qaltilna xejn. Tefad nofsta kelma u telqet il-barra. Ma li kieku ma xi ħaġa ma kienx toqgħod tinqalha. Dik ġiet hawn għall-korsità biex tara minn aħna. Imma allura se tagħti finta skuża aħjar jiena ma nafx għalfejn qagħdet taqla dal-imbarazz kollu. Jiena għalhekk għattilkom hux għax la tkellmet xi ħaġa Iva aħna mhux għat 3 ġejna. Isma' sa toqgħodx taqra superstizzjonijiet. Min jien ara min qed jitkellem, int moħħok qed jaħfif. Jien nivventa superstizzjonijiet. Jien maċċej. Dik il-mara ġiet għaltilna biex noqogħdu attenti minn din id-dar. U naħseb li veru fiha xi ħaġa. Jaħtu daqshekk tal-karozzi. Tesma' kienet għajdlek mhix taqra superstizzjonijiet, ma x'inhuma jekk mhumiex superstizzjonijiet. Ara mhux aħjar immorru niklu xi ħaġa x'miskin. Il-bejbi għandu l-ġuħ. Imxi ruħi. ġew tfal bija, qed impoġġiha fti. Wija. Tgħidli qalbi hawn il-ġrieden hawn. U żgur dan ħelleġ kollu. Min jaf kemm ilu ma jitnaddaf.
povertà. Għax kien raġel. X'qatta tajtuni? Għax kien hemm raġel u kien kellu sikkina. Fejn, min? Kien se jkun qabila. U le, kont qed toħlom bħali. Anka jien aħlom bżewġ tfal iskom intkom. U kienu qed iduru fil-kamra tiegħi. Anka jien, l-bżewġ tfal, rridu nimmarilak magħhom. Ma ġara xejn, ħolma kienet għari sarġa' waqra x'għadu ħin. Strampa li t-nejn għamna fuq żewġ tfal. Dur dawra mal-post, ma jeta xejn jem stramp. U dak kienu qed joħolmu int. Esma, jena mort indur dawra għamel xi ħaġa ħażina ta' sekk, billi mort iċċett. Ara hemm xi ħana mill-bella inti l-qata ma tagħmilekx tajjeb lilek. Qabel inti trid daqsxejn. Jena sammur norqod. Ħlom tħolma veru stramba. Ħlom dik kien hemm żewġ ibniet li bsin in-najdrisu bdew iduru mal-kamra. Jiena bdejt nipprova nkeċċihom huma baqgħu hemm iduru. It-tfal qalu li rab żewġ tibniet mal-bib aħna ġejjin mill-baħar. Cynthia qalet li ħolmu żewġ tfal li bdew isejħulha biex mur tilgħab magħhom. Tom rajt it-tfal għaddejjin mal-bib. Reġgħu għamu tfal sejrek fil-kamra tiegħek. Jiena kont nisab ċerta li rajt it-tfal għaddejjin. Mela dra dawk min kien? Ma inti rajthom le? Oqgħod bil-qiegħda binti għal dawn l-affarijiet mhumiex tajbin għalik. Il-nisuna tiegħi. Mela ma, allura kif tispjega l-fatt li u tifla ħlomna l-istess ħaġa? Intom ma ħlomtux l-istess ħaġa, kombinazzjoni, ħlomtu b'żewġ tibdil. Ara, oqgħod bil-qiegħda. ġejtu għalina, ġejtu għatoltuna nilabu, kemmilna nistazzaw, ejja, mxu. Canna dolore da Sant'Anna, Sant'Anna Calmorini, Tenebricio Pellegrini, Maretta Pista, Bandiera tal-Ħarit, no, li kanna. U ma tħallux torqdu intom. Ma nix naqs, ma nistawx noqogħdu nilabu. It-tfal wara li kell għandhom bżonn jorqdu. Ma nix naqs, ma nistawx noqogħdu nilabu. Għedtilkom għandhom bżonn jorqdu tfal. Imma ma aħna ma nix naqs. Ġa għedtilkom, jekk ma toqdux ngħid il-missierkom la jiġi u jtikom xeba. Dawra għadhom ma raqdux? Issa se jorqdu ġan, mur stennini. Jekk ma raqdux għajtlili, minna ma rajt jisimgħu. Isma' minni ġan, mur, stennini min issendu. Orqdu, la tqumu, jekk tkunu dejtu, intikom il-ħelu. Ma, dak minnu dak il-raġel? Dak it-tiju ġanni, issa orqdu. Imma ma. Orqdu.
Għax ma raqqattomx qabel. Ma kontx taf li kelli niġi? Kelli ħafna x'nagħmel illum u ħadni l-ħin. Jaqt kemm fadlilna ħin. Bħallum wara l-alqa jitla sal-kazin. M'għandekx għalfejn tikkonfondi. Aħjar, għax jien ma niflaħx għalih. Jekk dak li qalu li minnu noqtola. Fuq ommi naħlef li noqtola. Noqtola minn tnejn. Għeda jien jaqqaħba li tamilli jekk. Kellek bżon tmur qadja sal-belt, ux. U xallek ma stajx tiġi miegħi l-bitkari. Għax kellek qadja. Qadja sabiħa kellek. Indri, kalma ftit. Mhux hekk ħasra, nispjegalek kollox. Trid tispjegali. Inti b'sotti ma raġel ieħor trid tispjegali, da skol ma nix tagħmel spjegali. Kellek raġun Indri, imma. Indri, se tagħmel ħasra. Se tagħmel. Ara ma talix. Għali, mhux hekk jistablani lejni. Immibli bladi minn rassu s-saqajja. Ma jbessakx testri. Jalla naħħaġina. Laqqas minn unietek, ma testri. Ilkom. List minnom jatlib. Daqsek kamlu nikurnu t-taħħom issa. Jatlib. Papa!
ħaġa sopranaturali. Smajna bistejjer tal-wieħ li deru li dak li jkun biex jagħtuh messaġġ. Oħrajn jingħati li ma jkunux jistgħu jistrieħu qabel ma jwettqu xi ħaġa li jkunu qegħdin jagħmlu meta jkunu għadhom ħajjin u li jingħatatilhom esrem. Jissemmew irwieħ li jibqgħu jidhru f'ċerti djar għax ma jkunux jistgħu jinqatgħu minnhom u bħal jibqgħu fin-nofs bejn id-dinja naturali u l-linja sopranaturali. Bat ninsibu irwieħ li jiġu fid-dinja tagħna biex jgħinu lil xi ħadd bħalma jiġri fl-istorja li se naraw. fil-lum, kalmenu nistaw nqassaw ġurnata sħiħa flimkien. Issa ma li tifla tibda l-kindergarten ma tantx ikun ċans noħorġu matul il-ġimgħa. Anzi tawwili. Ġifieri ma jtwilekx. Mela m'għandekx dritt għalli tiegħek bħal ħaddieħor. Ta' żgur li għandi. Imma bħalissa l-kumpanija dejjem iżmin diffiċli. Middera li ħossun indispensabbli. Indispensabbli? Għax-xogħol indispensabbli mal-promotion ma jafux. Ma dax kif inhuma l-affarijiet hawn Malta. Mhux dejjem jiddependi mill-managers. U Malta kultant jottulek idejk bla ma trid. Għax tiddependihom ta' wara kollox li l-mirdu ma tawilu l-promotion, anke jekk was li ħalqu post ġdid għalik. Għalik mi xogħol issa, wara kollox ma ħax ġurnata li biex xorta nqgħod nitkellem fuq ix-xogħol jien. Kollox, sew għandek raġun. Ura dik x'inhi tagħmel? Min jaf kif tansibha mimlija ramel il-lejla. Adriana, ejja nilagħbu. Min jagħmel eżjed Priżli. Sakemm jagħtuk illi. Għandik mix-xogħol issa. Kemm ikun sabiħ fix-xitwa nux. Ħafna. Kważi preferi iżjed nissaw. Wisbaħ żgur. Aw fis-sajf tant ikun imballat min-nies laqas tkun hawn fejn iddur. Bad biex ma nsemmux il-ħmiex li ħallu warahom. U l-baħar u kollu l-oceans u bil-bewl. Franz, mhux qoddim it-tifla. U ma dik tagħti każ. U ta' skulli tagħti każ. Immorru passej? La.
il-ġmila hawnux. Laqqas ikolli ftit nitlaq minn hawn. Tal-post jgħinni noqgħod naħseb. Min jaf planifiku, nibqgħux niġu hawnhekk xi tajt Franz. Għaliex le, ma nafx għax ma nistgħux nibqgħu niġu, it-tifla tkun kibret. Żgur ma tkunx tibqa' tiġi magħna. Żgur li le, konti toħroġ ma' kulħadd barra magħna. Aħna nkunu xi wisq għalija hux. Mura rana ġejjin hawn, jiena bil-bostu. Xarret tkun waqgħatni. Huwa diġà distaqalek tibżax. Ħasra, daqs kemm kelli fonġa biha. Nagħmel parrokka. Le, mela f'dak il-każ tagħmel xejn. Mura rak totalment bla xar. Ma nippreferi keksa, aktar gustu żgur. Int għandek fonġa b'xari u jien għandi fonġa bik. Kif kemm nixtieq lu momenti bħal dawn ma jibduqa. Adriana, hello. Hello, Jack. ايه الدار كيف؟ نشتري واحدة ذاك الدار. Raqdet il-tifla. Aħjar immur npoġġi apposta. Aħjar forsi l-lejla ma tiġix torqod f'nofsna. Kes ħallu, mhux sitt. Ma tix nagħmilek xi grok, Il-lek titkafe għamil li jogħġbok. At your service, meta. Grazie. Mux aħjar t-xedelfika ħanqodu aktar komdi. Anzi għanjax, konsen irżaħu nekjen. لا تبزاش لسه تقعد سيرا من الدنيا Cheers. Tifla baqrija? Għamil ħaret li, jena għamil. Marra tajnik bik semmena, ux? Ix-xemx ħadletni. Immor nordu? Immordu.
ftit ma kisserniex dak. Kif baqa sejjer, laqqas bis indenja ruħu jieqaf biex jiraġġani xi ħaġa. Għanni Malta. Għaw Malta titoqra attent kif is-suq ħadd ieħor mhux kif is-suq int. X'tajjaċ għax tqajjem lit-tifla u dik malajta raġejjaw biex torqod f'nofsna. Xew, min tajjelek il-licenzja lilek?
Jħassek itkellem l-ewek u fl-aħjar ta' ħajjithom. Veru, kienu għadhom sar tant. Kellhom ħajja sħiħa qudiemhom. Jħassra ħallewa il-tima dik it-tifla ta' żgħira tant. Nella ma marriċ tmisshom għax kienet tispiċċa magħhom. Nella ruħi ma kuljum kienet tgħid li kienet tmur li torqod magħha. Ġuni li torbod dik ir-ruħ mad-dar li fiha ġa mhux kompluta qabel telqet mid-dinja u tirritorna biex jittemm dak li tkun bdiet jew biex jiġi lil ħaddieħor itemm għaliha dak li ħalliti. Il-każ tal-istorja li se naraw jittratta dwar xi qudies li kellhom isiru għal xi ħadd partikulari li milli jidher minħabba traskuraġni jew għal xi raġuni oħra dawn il-qudies ma bdewx isiru. Minkejja in-nies li kienu jqogħdu f'dik id-dar inbidlu, ir-ruħ baqgħet marbuta mad-dar għax ma dik id-dar kien hemm marbuta il-ħlas tal-qudies. Smajt il-biki ta' tarbija. U kifu, smajtu najt, bil-kem ma najdlekx li dalek kien bar mill-li l-oħra. Ma qomċ mis-sodda ħalli nara, għax kont mejta bil-biza. Xtaqt kikun qajjem lilek, imma bżajt nizel mis-sodda. Ilek tajli li tisma l-biki ta' tarbija l-fuq minn xarebta. Jima ilu ċempilti biex iġi noqot miegħek, jiena ġejt għax nemlek. Ħajkolli ngħidlek, illi jim qed nisma' xejn. Issa dan, jew kollu ġej minn moħħok, jew inkella xi ħadd qed jagħmel biex jipprova jbeżza lilek biss. Jien ngħidlek li dan xi ħadd qed jipprova jbeżżak biex inti toħroġ minn hawn. Mela jkolli ngħid li hekk għax jien minn moħħi qdi tajba. Imma waqt ngħid jien hekk hawn xi ħadd qed jipprova jbeżżani, kif il-biki nisimgħu jien biss u mhux int ukoll. Issa ilek hawn jumejn u l-biki nisimgħu għal ħafna drabi imma int leha. Veru kollu minnu dan li qed tgħid imma forsi għax jien norqod fil-fond. Imma l-biki ġili smajtu anki binar. U forsi dak il-ħin ikun ħrixt, jew inkun mort il-qudiem. Qed nibża oħt. Għax jekk se nibqgħu sejrin hekk, se jkolli noħroġ minn hawnhekk, għax x'inhu se jagħmel li demmi jilma. Isimgħu oħt, qed tisimgħu Ġovanna, qed tisimgħu il-biki. Ġovanna. it-tarbija tikfi Ġovanna. Ejni joħt, ejni, ma niblax nisimgħu iktar dal-biki. Ivara tagħmel xejn. Għajdli fi qed tisma' l-biki tat-tarbija, ħalli mu nara jien. Min isfel Ġovanna, min taħt it-taraġġ. Xi trid? Jien oħtik li toqgħod f'din id-dar. Inti xi trid? Oħtok mini?
Oħtija Peppa ta' Fidor, dik li urta din id-dar minn għandna. Iva, nafa Peppa ta' Fidor. Imma dik li telqet minn din id-dar u krita li l-oħti Rita. Xi trida lill-oħtok? Jien is-sit ta' din id-dar, murajt lill-oħti. Lila ħafna ma tagħmel il-qudies li kellha tagħmilni tal-li urta din id-dar minn għandi. Stess il-lotto. Anzi, imur issa stess najdela. dawn isemmu rwieħ pjuttost inkejju. Iżda li ma jagħmlulekx ħsara fiżika. Madan kollu mhux l-ewwel darba li dawn jikkawżaw ħsara materjali fid-djali ikunu qegħdin fihom l-irwiem qarba. Jew kif huma magħruf aħjar poltergeist. Huwa suġġett li se nitkellmu dwaru illum. Malta kena diversi każi li forsi setgħu kienu ta' dan it-tip u minnhom deru wkoll għal xi żmien fl-ewwel folji tal-gazzetti lokali. Ma dawn l-istejjer kienu verament każi ta' rwiem qarba, jew ma kienu xejn li f'xi qawwa ħirġa mill-moħħ li la tkun ġejja u anqas twassal għal ħażen imma sempliċiment fatt. Forsi anki xi ħaġa li tul biss għal ftit ta' żmien imbagħad tispiċċa fix-xejn. Aħna bnejna storja biex inresqukom lejn ġrajiet li setgħu seħħu jew jistgħu seħħu.
kemm sieħbi għax nitħlu. Ħallu, dak il-rifer tiegħi biex tordinara titfallam. Mela ħalli lek in-nannu, jien dejjem minn hawn ngħaddi. Allura ħalli l-nannu. Ġib il-flus law sieħbi. Titħallas. Bil-fors. Allumni. Ma tistejt inti jew. Da kolla titħol bitħallas. Uħsiebek jem. Fis-seminarju di Malmuna li biex tiġi ħallit tqaddel tipprepara ruħek sew. Mhux kemm taqbad u tiġi biex tqaddel tkun preparat. Iva, imma biex tipprepara m'hemmx għalfejn tiġi kmieni daqshekk. Qatt kmieni biżżejjed biex tħejjer ruħek sew għall-quddies. Dak l-iżbal tagħkom iż-żgħażagħ. Kollox qisu xejn mhux xejn. Iskom sejrin tilagħbu logħba futbol. Hemm mara kien ġejt ara kieku biex tindenja ruħek tibqa' biċċa spellizza fuqek. U x'ingħidu għas-sittana? Kemm il-darba l-bista, kemm ilek il-laqaddis. Iva Dunġman, imma żminijiet jinbidlu. Raġel lum jilbes qalziet, mhux tuflet. Dak u tisma'. Tqisu ruhkom bħala irġiel l-ewwel, u mhux bħala saċerdoti. Iva, jiena qassis, imma qassis raġel. In-nisa lissa ma jqazzux. Ħudni biċċajt fader. Ħudni biċċajt Dum Peter biex ma ngħidlek qatt tinsa li inti qassis l-ewwel. Jekk tinsa dan faċli titfajnej fuq mara. Imbagħad żgur li tinsa li inti ġejt maħluq biex tieħu ħsieb l-affarijiet ta' Alla tal-bnedmin li ħalaqhom. Jiddispjaċini ma se jkollna naqtalek kliemi. Għax daqsar ħin għal qata żgħażagħ. Mur. Insellim li tinxol. Fejn biss moħħkom intom laqalaw u oħra len. Biex xejn ma ngħidlek, oqgħod attent. It-tifla jkun il-laqat tal-kapillan, u dwar il-ħalli humor tal-center. Daqtarom zilli, dejjem isru flimkien. Jgħod jistennew il-xulxin. Kemm jgħodu l-xulxin ma. Ma nafx kif Robert ma jifreferx l-isħabu. Wara kollox, issa għandu 12 sena. Ma tantx għandu ħbieb. U ftit timidu. U li ma nisfurzax jien imur tal-center, laqat ma jċaqlaq minn hawn. Tara jien tifemmet fil-kamra tiegħu qudiem il-kompjuter ma jċaqlaqx minn hemm. U Natalin, ħalu Natalin, għaxaqta kemm laqnaħam arċa, dik dejjem l-sira kienet tixbaħ. U ma tafx, ma dix mqalba daqs daħar darba li rajta. Tal-aħħar tikwieta ħafna, dejjem isir tixbaħ iktar lil huwa. Il-kemm li ma nara ta' spiss noħlob biha. U kieku taf kemm noħlob affarijiet strambi fuqha. Isma' Rose, int kont preżentajta lir-Redentur tal-Isla u ma biex inti ġejja, ħana ġejt ittrali biex ħafna widu santi tafx. Kollu torta żewġek, dak ġabek li ġabek lilek ma temmem xejn. Xilu jaqilbek ta' taħt fuq. Ma, billi ma tkunx temmen fil-weda tal-prezentazzjonijiet ma jfix li ma tkunx temmen. U wara kollox ir-reliġjoni ħafna iktar minn hekk. Ir-reliġjoni hekk ukoll binti. U dak li qatt ma seta' jifhem żewġek. Issa jalla jinħafirlu kollox fejn jinsab. Ma. Ara minn hawn? Nanna, ma. Razzajti jaj kem kiber, jgħatini bewta, ixa. Il-mami għandi li sejr sejr ħafna l-iskenta. Mami, tistarafa l-Natali. Għazan tisana uħra għabel ma sarani. Natali. Ejja tabas kun għal-narna, jisa. Skuza, ma tal-ħar il-bodi bil-bordati. Jista nkun għax forsi bda waqt issir xebba. Se jkun ħallik jissa xebba titħomor xil-messi u bad nerġa' ninżel. Iva, mur ibni, jinfada l-istet ieħor. Morsa.
Ma għalfejn għamiltila hekk. Taħseb li għadu xi darbija jew ma tafdix każ? Ara, x'għamiltila? Min għamiltila xi ħaġa? U hija ma jrid aktar minn sena ma taraw tajt tal-ġemp. Allura ma nistax nifraħ bil-filjot tiegħi. Għax ma tajx li għandha l-karattru stram bħal ta' missiera. U kollu kemm hu mir-rasa sa saqajja. Alla xi kultant naħseb li missiera wara mewtu reġa' daħal fiha. Ma x'intajt kull waħda. Imbagħad fuq kollox jien il-Michael kont inħobbu u għadni nħobbu. Naf, jiena ċerta minn da. Għalik ġabek sejritu. Għalek bedek minn omok u minn missiera għax kont ħobbu ħafna. Għax li kont oħra kont tiqatlu u mhux tħallih jagħmel dak li jrid bik. Ara, ħammur lem, aħjar ma ġejt xejn. Kont naħseb li nbdilt. Imma milli jidher għadu jmexxik żewġek la ma taf. U anki jkosti taħdem bidal ma wara l-notu Michael, imma dik egoista li kont. Nat, kemm il-darba ngħidlek? Xieġmi l-għawnux, kem għaw sabi. Ma nix baqat niġi għaw jien. Ta' spiss tiġi għaw dunġu għannux. Kull ċans li jkolli għaw niġi, għawnek inqattaw il-ħin liberu tijaj. Għawnek jaf xsibijieti, jaf il-ferħ u dwejja tijaj. Jaf il-talb tijaj. Anka jena nħob niġi għaw. Pete, jena xtaqtek tiġi għaw ma ġembi biex ta' bil-ħaq nkun nista' niskuża ftit ruħi miegħek. Tiskuża ruħek, ta' xiex? Ta' kull darba li ġajjaqtek bil-pritki tijaj. Kull darba li forsi kont nikkritika l-ġir ta'kom iż-żgħar. Ejja, Dunġwa, biex inġejlu. Bis-serjetà qed ngħidlek. Inti għadek żagħżugħ baqalek ħajja twila quddiemek. Biss jekk xi darba tkun imdejja u taħseb li kliem li kont ngħidlek, ċid biss jista' jagħmellek. U issa nixtieq nagħtik xi ħaġa. Anti tas-salib. Kien tawli Patri Majestru, Patri Magru. Patri Ġiżwita għaref tal-affarijiet tiegħu. Kien jiżaħħal xi sezzjonijiet tal-eżorċiżmu jien qatt ma użajtu għalek. Biss, kemm il-darba kien ikolli tentazzjonijiet tgħid kemm hemm. Ħaħu. Forsi għad tiġi bżonnu int. Żommu rikordi tiegħek. U jekk xi darba tkun imdejja, aħseb ftit fil-kliem li kont ngħid.
ġid biss jista' jagħmel. U issa tista' tmur. Mur fil-paċi kif. ġida l-kiesa, temmissi li kontna fil-karat, waqt għax-xeban tieħ. Jimetlekx biex tiġi għaw titħallas? M'għandix flus illum, nisim tikom lokada. Menta l-lum ġet, jidifiru li titħallas. Kiesa! لا ما شيء بنجيله بس كل ما عندي ما تفلوس ما ينحرق بيتو هالشي بشوفلوس شي فلوس ومضاو لا ما شيء نفرت أطفال أطفال طبيعي لو فدوها أنا لزوج عندك كم مكيسة كم نشتاق كنا في نجيله ما فهمنا بيزوق تلفوق أنا شو اللي شفت الدار Minem, għaddi. Skużi, fader, mux tunġwannux?
Bħalissa mhux jietaw, nista' għadik jiena. Għallu li biex nkellem il-Don Ġwan. Ma tafx fiex jikulaw. Biex ngħidlek il-verità ilu ftit ma jkunaw. Illum lanqas għall-quddies ma ġie, forsi xi ftit ma jiflaħx. Ma tafx fejn joqgħod mhux għax għandi bżonn inkellem urġenti. Tidher daqsxejn kwetata. Poġġi bil-qed naħskem. Forsi nista' ngħinek jien. Ma nafx, Fader. Titħaqx bija ma qed nara l-ispirti. Spirti għatli? Għax ma ċempil ċejt. Kont niġi narak qabel. Iż-żmien tiegħi għadda. Nista' nħalli kollox f'idejk, Piet. Imma dak li rakkuntajt li dwar dik il-mara mhux ta' min iħalli ħaddej. Għandek responsabilità kbira fuq spallejk, Piet. Tinsiex dak is-salib. Dak is-salib. Kont tafux. Dakinhar tal-ġnien. Kont taf. Kif mortu l-lum l-iskola ma t-tulli xejn? Dal-aħħar jekk titilgħu f'kamritkom, għabel konna nitkellmu. Tajjeb morna, għal-menu ġejn. Jum kellna test u kombinazzjoni ħaġa l-istess mistoqsijiet li ħlomdihom xi ma jnilu. Kieku tajb kieku dejjem naħlom bil-mistoqsijiet li għandna fl-eżami, ma toħlomx fuq tiegħi wkoll. Kombinazzjoni. Dik kombinazzjoni. Imma veru ma, kienu ċari, waħda ħdejn l-oħra. Eżatt kif għandhom jien, u mbagħad tagħna t-test u l-istess kienu. Is-sobu tistudja jien mhux toħlom, nispera li ma milċi paprata. Imma veru ma. U għajja kif jista' jkun. Inti ndaħalt. Istu, qed tisimbu bħal. Ma, X'inhi robi toda. Għodu hekk tiġgħalux. Hello, nistan kellem il-Father Peter, please. Father, jgħaddux ma għajt, jgħab bid-dar ma naftax se jiskolla, Father, jgħaddux. Inti għadt li l-ħsejn ta' il-fantom ġejja bil-kamra ta' t-tiflu xassi. Iva. Tiġi morru tolbu s-sigari. l-affarijiet. 'Ejja ngħidu ftit tal-flimkien. Ejja ngħidu ftit tal-flimkien. 'Ejja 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 ngħ
wara xejn, laqas meta kien għadu ħajżewġi. Nistaqrmijak ma nafx. Tini ftit ċans sunu parir. Imbagħad niltaqgħu u nsolvu il-problema. Sattan nissuġġerilkom li tmorru toqgħodu għand xi ħadd. Għandkom fejn? Imma ommi kieku. Imma dik toqgħod il-bot. U anke l-iskola daw ikollhom il-bot wis. Imma ma narħalti wara minn nistgħu mmorru. Le ma jimma li ċumurant il-nanna. Lila biss għandna nat. Wara kollox nannetkom tiġi. Iktubudni minn dejjem ma kienx taħmilni. Titkellim se fuq in-nanna nat diġà tlek darbura. Di tkun qed tiċċajta miegħek. U jisa hu paċenzja ftit. Hemm biss nistgħu mmorru noqogħdu. U dan għal ta' żmien sakemm il-padri isibilna soluzzjoni. Importanti ħalli li kopja ta' ċavetta qabel tmorru forsi nkun nistanġijaw nistudja ftit il-każ. Mort tinkellem il-Father Peter, għasta ħjar nistennik, għal ma nuntikom lift. Aħjar, xillum tax kommandu homework u b'dan ma' temp nastu tar. Anka jien għandi homework, u ma niktax niddeja nirkab tal-linja. Ma' meta se nerġgħu mmorru lura d-dar. L-affarijiet kollha hemmhekk qegħdin. Għas għandi xejn biex nilgħab għand il-nanna. Father Peter għalli li birek id-daru għalli li jekk salila jkun kollu sew, iċempilna u nistgħu mmorru lura d-dar. Yes! Ejja. Ħajja talla, mela wasal binti. Tajċ kem kont inkwitat għalik. Sibtu ġralek xi ħaġa jew bad dan il-malten. U xi jidri li ma. Mortan Peter inkellmu fuq id-dar. Peter minu? Father Peter ma. Enħejna l-fader issa wkoll. U ħanarax ġejja u sejra għandu. Ma kull waħda biex inti ġejja. Ara binti, sakemm tgħix waħdek għamel li trid. Imma la darba qed tgħix taħt is-saqaf tiegħek jeħtieġ iżomm ir-regolamenti ta' ġew. Ma jistax ikolli ngħaddi mill-istess ottava li għaddejta meta kont taruta dak il-biċċa ta' mekkanik li kellek. Ma, Michael miet. Ħallih fil-paċi trid. Tinkwita xejn għadha stessa nitilqu minn hawn. Mhux se niddisturbawk aktar tibżax. U għamilli pjaċir il-filet li ddaħħal f'moħħok żommhom għalik. Iva bil-mod kelma kull matlek. Ara, jar ma ngħid xejn. Hekk jekk hawn ġew biżmagata ta' duni li jlejux. Arejja u ħatiklu. ħallejtni ħabib. Ħallejtni meta l-iżjed li kelli bżonnok. Kemm issir aktar jibsa l-ħajja meta jħallik ħabib li jkun ukoll li mallem. Li kieku ma qarsajt tkellimni qabel u tajt li x'għandi nagħmel. Jien ma nemmx fi spirti ħżiena. Ma xi ħaġa f'dik id-dar qed tiġri. Għaddejt il-jien isħaħ fiha qatt ma smajt xejn u qatt ma rajt xejn, ma xi ħaġa hemm. X'qed nagħmel ħażin ħabib? Kemm kont taqli dejjem ta' bis-soluzzjoni għal kollox. Issa, rejnu waħdi, nħum fl-lejn u lawn, kultant bla ma fejn sejjer. Kemm hu diffiċli kultant li taraf tissinku l-ħażin mit-tajjeb.
Jek joġbok, mela lek. Himna la ta' kollox. Għazin id-dar nħobbu għakim, jibu kol it-tfal. U l-kollu xawmek għatak il-fazmini ma' Michael, u għanki t-tfal. ħajjitom kollha hawnhekk għaddew għadda id-dar. Kollox kien għaddej ħarir sakemm. Rose, jiena ġejt bosta drabja u qatt bosta rieli u qatt ma ġara xejn. Dak jista' jkun hija xi ħaġa li kellha x'taqsam mal-pubertà tat-tfal. Xi ħaġa pjuttost tal-moħħ. Hija dak il-fenomenu li jħossu t-tfal u għalhekk issa jista' jkun għadda kollox. M'għandekx għalfejn tinkwida, issa ma se jiġri xejn. Izminin, hija butla. X'tidu minn dan nies? Ħallu fil-paċi.